Fil-pjazza ċkejkna tal-Għargħur tiddomina l-faċċata tal-Każin ta' San Bartilmew li għal dawn iż-żminijiet ta' festi tinsab imżejna bil-wien differenti. Il-faċċata tal-Każin hija miksija b'bozzozz li qed jaħdmu b'sistema ta' Dawl Sinkronizzat Mal-Mużika li jagħtu spettaklu lil kull min jgħaddu mill-madwar. Din is-sena is-Segretarju tal-Każin Mario Abela u ibnu Gianluca ħarġu bl-inizjattiva li jsir esperiment b'sistema li toħloq stampa jew disinn. Mela, ħanaraw warajna il-dawl tal-Każin li armajna dis-sena ħajkun sinkronizzat mal-mużika. Ikollu jisu bejn 20 minuta show. Dis-sena għadna ndaħlu xi ħaġa differenti bħal dawl smart lights neopixel ngħidulu aħna u daħħalna elementi differenti mhux tas-soltu fejn n-nies jista' japprezzaw ix-xogħol ta' dawl kif inhu marmat mal-faċċata sabiħa li għandna l-Għargħur. Gianluca spjega kif tfasslu id-disinni sar il-ħadid u tpoġġew cables b'tali mod li ma joqtux il-faċċata li ġiet irrestawrata fl-2019. Ħall-faċċata tibqa' mixewla sa 8 ta' Jannar u konna involut il-Kumitat kollu, speċjalment missieri fejn ħareġ bl-inizjattiva li nagħmlu xi ħaġa differenti mhux tas-soltu. U l-Kumitat kollu kien hemm minna biex niweldjaw xi ħadid u kellna waħlu xi ħadid mal-faċċata biex dejjem waħlu affarijiet differenti. F'dan il-proġett taw semhom ukoll bosta volontira li kull sena jaħdmu iktar biex ikabbru l-ispettaklu.